Aktar ma jmur aktar qed jidher ċar li teżisti straġi sħiħa f'dak li hu l-qasam tas-saħħa. Fl-aħħar jiem Net News irċieva diversi ilmenti dwar affarijiet li mhux jimxu sew f'dan is-settur. Min informazzjoni ta' min jorbot fuqha l-isptar Monte Carmeli jinsab fi stat tal-biki hekk kif ix-xogħlijiet li suppost kienu qed jagħmel il-kuntrattur issa waqfu. Sorsi li tkellmu magħna qalulna li x-xogħol kien għaddej kif suppost, iżda jidher li għal xi raġuni il-kuntrattur ma baqax jirċievi ħlas ta' xogħlu sakemm ma kienx fadallu għażla oħra għajr li jieqaf u jħalli x-xogħol nofs leħja. Skont in-nies li tkellmu magħna x-xogħol ta' tisbieħ u l-istrutturar li kien qed isir f'numru ta' swali tħalla mhux komplut, saħansitra b'units ta' air conditioners ġodda moħħlin imma mhux imqabdin. Il-Ministru tas-Saħħa kien wiegħed li l-Gvern se jżomm mal-wegħda li għamel 8 snin ilu meta qal li se tingħata priorità sħiħa lis-saħħa mentali. Iżda minkejja l-wedi lanqas ir-ristrutturar tas-swali għadu ma tlesta u l-isptar il-ġdid bis-Sweet Mater Dei għadu biss taħżiża fuq karta. Jidher ukoll li għad ta' ħaddiema li jingħataw impjieg ma' kumpanija tal-manutenzjoni f'dan l-isptar ingħataw dan l-impjieg qabel l-elezzjoni tal-2017 bil-pattu l-kondizzjoni li ftit wara jiġu impjegati mal-Gvern. Madankollu għal xi raġuni dawn l-impjegati fl-aħħar żmien ġew impjegati ma' kumpanija privata oħra minflok, xi ħaġa li ġabet rabja kbira. Il-frustrazzjoni fost il-ħaddiema f'dan l-isptar ma tiqafx hawn. Jidher li ma' 30 impjegat li jaħdmu fil-kċina ta' dan l-isptar huma rrabjati ferm hekk kif jidher li din il-kċina ser tkun qed tagħlaq il-bibien tagħha fl-aħħar tax-xahar u l-ikel se jibda jasal l-isptar mingħand kuntrattur. Bil-ħaddiema ma jafux x'se jkun qed isir minnhom. Sa dan it-tant minn aktar informazzjoni li waslitilna fil-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna jidher li Stephen Sultana, is-CEO tal-istess sptar, għala xeba waqt li kien fl-uffiċċju tiegħu f'Mount Carmel. Jidher li xi foreman li jaħdem fl-isptar daħal fl-uffiċċju tal-kap eżekuttiv u dawn ġew fl-idejn. Mhux magħruf x'kienet ir-raġuni li waslet li din il-persuna biex tiżvoga b'dan il-mod, iżda jidher li kellhom jissejħu anke l-pulizija. Madankollu meta kkuntattjajna lill-pulizija dwar dan għalulna li ma kellhomx rapporti dwar dak li kien seħħ.